F'20 xahar is-settur finanzjarju f'pajjiżna ra żieda ta' 961 impjieg ġdid. Dan f'xogħlijiet li jtolbu ċertu kwalifiċi u li juri kif is-sena li għaddiet dan is-settur f'pajjiżna kompla jikber u jissaħħaħ. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-ftuħ uffiċjali ta' uffiċini fil-Ħamrun tal-kumpanija Jesmond Mizzi Financial Advisors. U għatenna li s-sena li għaddiet kienet waħda tajba ħafna l-pajjiżna u s-settur finanzjarju jixed dan bil-liċenzji s-sena li għaddiet jaqbżu 800 u b'5,000 kumpanija reġistrata. U għajn nota t-titjib ta' pajjiżna fil-rapport tal-World Economic Forum fis-solidità tal-banek fejn pajjiżna jinsab mal-ewwel 10 fid-dinja u s-saħħa tal-istandards tal-awditjar u r-rapportar fejn pajjiżna jinsab fl-14 post. Il-ftuħ ta' dan l-uffiċċju tenna l-Prim Ministru huwa pass importanti għal din il-kumpanija li ilha topera għal dawn l-aħħar 13-il sena, tkabbir li jnissel fiduċja fis-settur. Tenna li l-Gvern se jibqa' bil-bibien tiegħu miftuħin biex jindirizza ħtiġijiet tal-operaturi biex dawn ikomplu ħidmiethom. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Jesmond Mizzi irringrazzja lil dawk kollha involuti sabiex din il-kumpanija tasal għal dan it-tkabbir li għaddejja minnu. Innota kif l-investitur Malti qiegħed ifittex dejjem iżjed li nqeda fis-suq lokali bħal f'bonds kif ukoll innota t-talba li kien hemm għal stocks tal-Gvern. Min-naħa tiegħu issuġġerixxa sistema ta' priorità għal stocks tal-Gvern għal ċerti setturi biex dawn ikunu assigurati b'iżjed dħul stabbli u b'inqas riskju. Idea li l-Prim Ministru qal li se jikkunsidra.